F'Settembru ta' din is-sena n-numru ta' turisti li żaru pajjiżna laħaq il-193,138 persuna, żieda ta' aktar minn 36,000 turist, jiġifieri 9.3% meta mqabbel ma' Settembru tas-sena li għaddiet. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, aktar minn 160,000 turist kienu Malta fuq btala, filwaqt li aktar minn 12,000 turist ġew minħabba raġunijiet ta' xogħol. In-numru tiljieli mqatta mit-turisti laħaq aktar minn 1,500,000, żieda ta' aktar minn 6% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. L-infiq tat-turisti wkoll żdied fuq is-sena ta' qabel u laħaq iċ-ċifra ta' aktar minn 186 miljun euro. Din l-istatistika turi wkoll li n-numru ta' turisti li żaru pajjiżna minn Jannar sa' Settembru ilaħħaq għal aktar minn 1,300,000 persuna, żieda ta' 9% fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Fi-stqarrija l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis qal li fl-2012 taħt amministrazzjoni preċedenti il-medja fil-wasliet tat-turisti fix-xahar ta' Settembru kienet ta' 147,500 persuna. Iżda taħt gvern ġdid, il-medja ta' wasliet f'Settembru kienet aktar minn 184,600 turist. Dan ifisser tkabbir ta' 25% fuq il-medja reġistrata taħt gvern preċedenti. Il-Ministru sostna li Settembru ta' din is-sena kien l-aqwa wieħed għat-turiżmu. Huwa qal li dawn ir-riżultati li qed jikseb pajjiżna qed igawdu minnhom il-familji Maltin u Għawċin.